Is-sidien tal-istabbilimenti tal-catering ħafna minnhom huma ristoranti qalu li fiċ-ċirkostanzi straordinarji li d-dinja kollha tgħix fihom kellhom andament tajjeb fi żmien il-festi. Waqt il-programm follow-up imxandar fuq One bi preżentazzjoni ta' Krista Karwana, Sean Gravina, wieħed mill-membri tal-assoċjazzjoni li tirrappreżenta lill-istabbilimenti, qal meta mqabbel mas-sena ta' qabel kellhom okkupanza ta' 60%. Saħaq li din iċ-ċifra trid tittieħed f'kuntest li r-ristoranti rridu jaħdmu b'ċertu restrizzjonijiet ordnati mill-awtoritajiet tas-saħħa biex tkompli tiġi mrażna l-imxija. Saħaq li t-turist lokali jiġifieri l-Malti huwa konsumatur li jonfoq u li bih daret ir-rota. Bħala association għamilna survey żgħir. Kien hemm jisu 58 to 60% meta komparat mas-sena ta' qabel. Li meta tara ċirkostanzi li qegħdin bil-restrictions li għandna bħala restaurants 3 metri ġewwa, ovvjament kien naqra kiesa ħallura aktar fuq-naħa ta' ġewwa. Ma kienx daqshekk ħażin. Is-Sur Gravina li huwa sit ta' ristorant ewlieni semma jnuniet kbar li tal-Gvern biex bekk ġew salvati l-impjiegi ta' nies li jaħdmu fl-istabbilimenti u n-negozju baqa' għaddej. L-establishments tagħna kienu kellhom staff biex jieħdu ħsieb 60 persuna f'daqqa pereżempju when you are full, issa nkunu 30. Jiġifieri il-wage supplement huwa hemmhekk fejn jidħol hand in hand mal-establishment. Għax inti għandek naqra ferita, issa l-ferita hija madwar id-dinja kollha. Jiġifieri biex ittaffija dik il-ferita, alright, forsi timlieħ jien ngħidu ristorant jimlieħ, vera jimlieħ, imma timlieħ. Il-maximum capacity issa huwa nofs jew inqas. So there's only so much one can take. Jiġifieri l-għajnuna tal-weight supplement, tad-dawl, tal-ilma u they go hand in hand. Restrictions mingħajr għajnuna ma kienx taħdem. Għalli għal-kontrarju f'pajjiżi oħra fejn anki ġie impost lockdown nazzjonali, l-istabbilimenti f'dawn il-pajjiżi ħadu daqqa enormi. L-Ingilterra catering industry ħadet daqqa enormi. Ħlif nara xeffijiet li kon naħdem magħhom jippostjaw online biex il-gvern jgħin, biex il-gvern jagħmel hekk u jagħmel hekk, mhux qed nara jiġifieri fin-naħa tal-Ingilterra. Fil-programm intervjena wkoll il-Viċi President tal-Kamra Negozji Żaru Medji Filip Fenek. Is-Sur Fenek semma l-għajnuna addizzjonali li ħabbar il-Prim Ministru Roberta Bela lis-sidien tal-bars u l-Gażini. Qal ukoll kif in-negozji qed juru reżiljenza u qed jibqgħu għaddejjin anke jekk mhux żmien faċli għalihom. Saħaq li dan huwa fattur importanti biex issa li beda t-tilqim terġa' tibda t-triq ta' rkupru n-negozji jkunu lesti biex jerġgħu jaħdmu fi klima ekonomika aħjar minn dik tal-eqqel tal-pandemija. Aħna bħalissa qegħdin nippruvaw nippaċċjaw biex in-negozji kemm jista' jkun iżommu il-pożizzjoni tagħhom fis-suq. Dik l-importanti. U hemm reżiljanza enormi mill-industrija, hemm sforzi kbar ukoll, hemm telf ukoll, mhux kulħadd tilef għax hemm min mar anke daqsxejn aħjar.